Tlesta tqejjed ta' 370 pilastru imnifdin bejn 3 u 5 solari taħt triq Erixem, hekk kif il-proġett tal-bini mill-ġdid ta' triq li tisir b'investiment ta' 4 miljun euro wasal fil-fażi finali tiegħu. Il-proġett fl-Erixem tnieda f'Awwissu tal-2020 u se jinkludi belveder ġdid mal-ġenb ta' din it-triq b'konnessjonijiet bil-mixi aktar siguri lejn l-Imdina, ir-Rabat u l-Imtarfa fost oħrajn. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, Fredrik Azzopardi, spjega li fil-ġimgħat li ġejjin se jessru l-pannelli fotovoltaiċi tal-imgħoddija solari ġdida tal-linja triq. Dan huwa proġett partikolari ngħidlu jiena, partikolari għax apparti li huwa xogħol ta' kostruzzjoni normali ta' triq, kien proġett li jinvolvi wkoll anki li nistabilizzaw it-triq. Kellek bini li kien hemm ċertu perikli għax it-triq kienet qed tikkollassa. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg spjega li l-residenti li jgħixu f'din it-triq kienu ilhom 20 ta' snin jappellaw lill-awtoritajiet biex jieħdu azzjoni ħalli s-sisin ta' din it-triq ma jibqgħux iċedu u jikkaġinaw ħsarat kbar lid-djar tagħhom. Buħut minnhom saħansitra jinsabu f'periklu jiġġarfu. Din hija infrastruttura li ħadd ma rid jagħmel, infrastruttura li kulħadd beża minnha għad-detriment tal-familji li kienu qed jgħixu fil-periklu. Fil-fatt evakwajna lill-familji, għamilna x-xogħlijiet u issa qed jirritornaw. Apparti minn hekk qed noħolqu kważi 90 parkeġġ ġdid.